Il-GRTU laqat b'sodisfazzjon l-aħbar li l-Kummissjoni Ewropea approvat skemi ta' appoġġ mill-Gvern Malti għall-enerġija rinnovabbli f'pajjiżna. Permezz ta' dawn l-iskemi se tkun qed tiżdied il-produzzjoni tal-elettriku minn sorsi aktar notfa skont il-miri tal-Unjoni Ewropea. Dwar din l-aħbar tkellimna mal-President tas-Sezzjoni tal-Enerġija Rinnovabbli fih dan il-GRTU, Noel Gawci. Hija aħbar tajba ħafna, jiġifieri fil-verità Malta hija wieħed mill-ftit pajjiżi fl-Unjoni Ewropea. Malta u l-Lussemburgu fil-fatt li ġew approvati. Dan ifisser li Malta tista' issa tinstalla impjanti kbar ta' iktar minn 1 megawatt b'feed-in tariff li tagħmel sens għall-investituri. Gawci jinnota l-fatt ukoll il-Gvern Malti żied il-fondi allokati għall-iskema tal-panelli fotovoltaiċi. Dan wara li kienu allokati 15 miljun euro maqsuma fuq 3 pakketti. Madankollu d-domanda l din l-iskema kienet tlaħħaq il-fuq mill-ammont ta' kull pakkett u għalhekk il-Gvern ħass li għandu jagħmel dan il-pass. Aħna tkellimna mal-Ministru Mizzi u wasalna fi qbil li min laħaq applika ikun moqdi u biex dan isir kien hemm bżonn bejn ieħor 2 miljun oħra. Il-Ministru Mizzi mill-ewwel aċċetta dak li konna qegħdin ngħidu aħna u 2 miljuni jiġifieri nħarġu. Gawci jgħid li dan is-suċċess huwa frott ix-xogħol siewi li qed jagħmel il-Gvern fil-qasam tal-enerġija, settur li tieħed b'serjetà sa mill-bidu ta' din il-leġislatura. Qegħdin naħdmu tajjeb ħafna, aħna dejjem ngħidu li think small first, jiġifieri aħseb fin-negozjanti żgħir, tmurx għal proġetti li tikol kumpanija waħda kbira biss minnhom, iżda ara li l-impjegati kollha, il-businesses kollha bl-impjegati tagħhom kollha jkollhom xogħol biżżejjed. Fuq kollox u temm jgħid li dan kollu qed iwassal biex pajjiżna jkun pass eqreb li jilħaq il-miri tas-sena 2020 fil-qasam tal-enerġija.